14 l-uffiċjal tal-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra l-vizzi ingħataw taħriġ fuq sistema ġdida li permezz tagħha jinqabdu aktar malajr dawk li jxerdu pornografija tal-minuri fuq is-siti soċjali. Din is-sistema tiġbor fiha qatt ta' records tal-passat li permezz tagħhom il-Pulizija jistgħu janalizzaw dak li jkun għaddej u jaslu għal kriminal b'mod iżjed faċli. Saħansitra s-sistema tasal sabiex jirnexxielha ssib postijiet sigriti fejn dawn il-persuni jkunu qed jistaħbew. Din it-teknoloġija tinduża f'90 pajjiż minn madwar id-dinja u fl-Istati Uniti kollha. Is-sistema tipprovdi informazzjoni li permezz tagħha l-Pulizija jista' jkollha każ b'saħħtu fil-qrati. F'ċerimonja li saret fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana, il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia u l-Assistent Kummissarju Denis Tewma qasmu ċ-ċertifikati lil dawn l-uffiċjali li temmew it-taħriġ tagħhom fl-aħħar jiem. Fost l-uffiċjali li ħadu sehem f'dan it-taħriġ moti minn esperti li ġew mir-Renju Unit hemm l-Ispettur Joseph Busuttil stazzjonat fl-iskwadra ta' kontra l-vizzi. Il-training kien jinkonsisti f'online child sexual exploitation biex ninvestigaw daw it-tip ta' każijiet. Jifisser li daw in-nies li jxerjaw materjal pornografiku tal-minuri fuq l-internet. L-iskop huwa li innaqsu u jekk hu possibbli inneħħu daw in-nies minn ma' soċjetà. L-Ispettur Busuttil spjega li dan ir-reat qed isir iżjed komuni għax kull ma jmur qed tikber il-midja soċjali. Hija xi ħaġa perikoluża ħafna, hija xi ħaġa li wieħed forsi ma tantx jagħti każ jgħidlek u iva mhux ġast qed iqasmu ritratti bejniethom jew xi video, imma fil-verità wara dak il-video għand bagħtija kbira, għandek ħafna minuri illi qed jiġu użati għal dawn l-affarijiet. F'diskors tal-okkażjoni il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia qal li din is-sistema flimkien mat-taħriġ imur pari passu mal-politika tal-Gvern li għamel it-tfal fiċ-ċentru. Qal kif permezz ta' din is-sistema se tiġi determinata wkoll azzjoni li wieħed għandu jieħu fil-konfront tal-imputat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.